Il-ħadd 18 ta' Jannar 1976. Din kienet id-data meta ċ-Ċentru Laburista tal-Mellieħa fetaħ il-bibien tiegħu għall-ewwel darba, 15-il sena wara li l-fjamma Laburista kienet diġà nxtielet f'din il-lokalità. It-tnejn fil-għaxija l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela inawgura plakka kommemorattiva fl-istess ċentru għall-okkażjoni tal-50 anniversarju tiegħu fil-preżenza tal-President tal-Kumitat Lokali Michael Buttigieg, diversi membri, deputati u attivisti. Dr. Abela faħħar is-sens ċiviku u l-attivizmu li jsir mill-kumitat lokali f'pajjiżna li huma mill-aktar importanti biex titfassal il-politika lokali. Qal li fl-istess waqt dan ix-xogħol ikompli jsaħħaħ il-prinċipji soċjalisti filwaqt li jirringrazzja lil kull volontier tal-passat u tal-lum li jgħenu biex tinżamm l-enerġija ħajja f'dan iċ-ċentru. Il-President tal-Kumitat Laburista fil-Mellieħa spjega kif lura fis-snin 70 il-Kumitat Lokali flimkien maż-żgħażagħ Mellieħin bdew ifittxu post aħjar minn fejn itwassal il-messaġġ tal-Partit Laburista. Wara l-inkrid dar u beda jsir ir-rinnovar neċessarju grazzi għal membri li taw l-għajnuna diretta tagħhom, il-Partit Laburista seta' jiftaħ l-ewwel ċentru tiegħu f'din il-lokalità. Fi żvilupp sussegwenti f'Diċembru tal-2006 kien ġie firmat il-kuntratt biex inxtara dan iċ-ċentru. Ix-xewqa tiegħi li jidħlu żgħażagħ oħra ħalli dak li bdejna aħna u żammejna dak li bdew fl-1950 ikomplu żommu t-torċa il-fjamma tixel. Buttigieg kompla lillum lat ta' membri fiċ-Ċentru Laburista tal-Mellieħa tela għal 600 u ringrazzjahom li minn sena għall-oħra jorganizzaw attivitajiet għall-komunità u jżommu l-qalb Laburista tħabbat fil-Mellieħa.